Nisselmilkom, dan huwa s sit episodju ta' dissensila ta' li Fijom, bil-mot il-mot, nid-diskutu il diskurs li għamil il-Papa ma' ta' kien Malta fl-2022. Kellum għanna kien pjaċir li nil għawfosna fosna l-Dr. Varis Bartolo, Dr. Lorenz Gonzi. Il-mistednin diġa id li t-tema li għan diskutu diskutu marbuta mal-politika Mal-governanza, e, manniġ bżon n-introduċu għom għal-Dr. Everett Bartolo kifna għafu għom għal-karriera fil-politika, e, parti fil-ġurnalizmu u koll, mal, mal-parti t-laborista, ministru il affarijiet baranin, ħafna <laughs> ministru l edukazzjoni ħafna s Dr. Lorenz Gonzi, parti li kien speaker, unbat ministru u eventualment prim-ministru ta' Malta, ek nirringrazzaw il alf tal-li uġrofkom til l istadina ta' għana. Ek, kifet fil-bidu il topik tal-lum ija ek il-politika, il-governanza tajba. Il-Papa diversi drabi jisemmi il-bżon ta' politika tajba politika tajba nistaw nifmuha. Jew bħala isu tajba aġġettiv iġifiri, as opposed politika li mux tajba. Imma anki bħala statement li il-politika fi nfisa ija tajba. U forsi di tistona l-ħafna ni, nassoċaw il-politika sforzatament, maċa ħagġa maħmuġa, il-politiċi korrotti, daw il-generalizations. Da Imma il-Papa attuali, ma mux il papatuali bis, anki Paolo Sitta, kien għal li l-politika tista tkun waħda mill lola forum ta' karita. Allora nifdaw minnaw, il-politika tista tkun tajba u meta hija tajba l-politika? Fidejkom, dr Gonzi? Għara, jien l-esperienza ti tista tajt nofs ħajti għattajtan fil-politika b'k-people differenti kappell ta' speaker fejt kum bil-edaw għettara l-argumenti hirġin mizzewx naħat tal-kamra tal-parlament f li tara għettajx u d-dina għett tmissa bidejk kol-ju wara dak il-periodu ta' speaker kifat inti pala ministru u bat pala ministru il konklużjoni tijaj wara da' tletin sena fil-politika i li il-politika i iktar strument b'saħħtu li biħ tista bidla nittamaw għall aħjar għal-kem tista ġibbidla bidla ħar ukoll kol biex nkunu għadna lox ma jekk inti tkun tixtieq trid biddel kem laffarijiet fir raħal tijak fuq livell ta' politika lokali, konsil lokali u da' kif kol fuq livell nazjonali il-politika hija liktar strument psaħtu li jista jġiba dik il-differenza jiena u varist fil periodu ta' zmin li għamilna fil-parlament, pero anki fi żminijiet ta' qabel, meta konna zaħza għu segwejna f dal dil bicċa blata li għalija hija miraklu kuljum dil bicċa blata li manda xejn, xejn taħħa ħlif um, dal baħar sabiħta ta' madwarna u nistana, da' bis li għanna. Imma dil blata i kapaċi taħti uh, li tfaltana skajjel tajbin, skajjel bxejn, universita bxejn, stipendju li jitħallas li l-studenti, illi meta jispiċċaw jigradwaw, ma jigradwawx bruxma ma ta' dejn fuq spallehom imma lil l-pajis tess għet morru, meċu, meċu. Pajis illi jati sptar bxejn, li jati kura milla sa' dzeta bxejn. Pajis li misċej il-nexilu juhluq dal ġit kollu. Da' sar kollu, bis-saħħa ta' politiċi, ta' nis fil-politika, nis li għamlu sagrifiċi kbar, li sagrifikaw il-familji taħħom, li sagrifikaw il-ħin taħħom, u li middaw dew biex jaraw il-dal-pajis u għallura li dal-poplu taħna li nistana jimxu l-qoddim. Dal-diskors namlu, specialment, għaj na, koll il-grup ta' zazax għoddimi. Għalix -e e il-passat ta' pajisna u il-futur ta' pajisna dejjem kien jiddependi fuq fuq il ta, fu ta' zmin li jiddeċidu li għajdu jiva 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 namlu differenza, jiva meta tkun l jiva jiva meta tkun l it-tweġiba tijaj, minn l-esperienza personali tijaj, pero anki mill fatti tal istorja li Malta tal-lum, Malta indipendenti, Malta Republika, Malta fl-Unjoni Ewropea, Malta bil-Munita Ewropea, dak u għafrot tal-politika. Issa, kien kapitli fil-storja fil ta' pajizna li huma kapitli koroh, iġi perfetta miex. Imma dini għal-politika, u għallura i politika tajba fija nfisa. Issa meta najdu bojra tajba, nkunux kisna tfal zaħar. Tfisseru kolli n-argumentaw. Għaxaħna maħniċ kullħat karbon kopi ta' xulxin, imma jisax kun dak li nifem li u fil-politika li nistaw namlu għal-pajizna jisax kun li jaqbel miħaj kullħat. Il-politika fija nfisa ta' biex ta' argumenta. Il-fat li n-argumentaw ma' jfissiex li għahna edu ta' xulxin, li ħna rridu inwedġaw il-xulxin, tfisser li ħna għanna nkunu maturi bizzejed biex namlu dan argument u nizviluppaw. Kemm aħna kapaċi namlu da, ma nafx. Illum għanna sfidi kbar fl-opinjoni tijaj, sfidi mal ġenerazzjonijiet il-ġodda, sfidi fil pajis sfidi li l-Papa metaġi missom u podġa subaj fejderlu li kellu jagħmel l-enfasi. Il-diskors tal-Papa jgħastadina l-inna l biex nieqfu u naħsbu il-tema tal podcast Ritink, ġifiri, eħ, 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 U eħ, eħ, Un issa eħ, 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 Imma jgħu il-politika hija strument b'saħħtu hija strument tajjeb u li jista' verament iġib ġid kbir fl-opinjoni tiegħi. Jiena nżid fuq li qal jekk wieħed jara l-istorja tagħna ħubis l-aħħar sena. Aħna llum jekk tħares lejn indiċi, issa dan laqgħa jgħidu Lawrence, uqas qed ngħidu jien bħala Maltina x'aħna għandna interess jekk aħna nħobbu lil pajjiżna li ngħidu. Pajjiżna u kemm l pajjiżna. Insa dan li qed ngħidu aħna. U mura l-indici li uħroċ kull-sena. L-indici li uħroċ kull-sena tal-Nazjoniet Ma'għuda li jismu l indiċi għall-izviluppu man. Mela, fil-Nazjoniet Ma'għuda M193 pajis. Malta edha fil-23 post minn 193 pajis. U kif titkejjel? Kem jajxu n-nis? Il-level ta' edukazzjoni, il-kura, il-level ta' jxien u tħul. Iġifiri, billi minn u u 193 pajis aħna nsabu fi 23 post. E, grazzi għalxiex, grazzi għalmi. U Malta mux dajem kienet, ġifiri għan iħu għost. U din għan semmija kull fejn nkun. Tlajna f'dal l-indici finnaħa ta' fuq mal pajizi l-aktar avanzati, mis sena 2000 il-qoddin. mis sena 2000 il-qoddin, kważi għandek, iż-żewġ partijti għaw l-edin, indaqs fil-poter. Jiġifieri binnu qasijiet kollha tal-partiti taħna, xi ħaġa tajba jagħmlu. Għaliex għaliex ngħidha għal ħaġa tajba jagħmlu. Għaliex wieħed jara l-istorja ta' pajjiżna, bdejna nieħdu r-ruħ meta tajjeb jew ħażin kienu l-politiċi Malti li qed imexxu l dal-pajjiż. Ibda mill-1964 sal-lum. Qabel konna nitmexxew skont il-bżonnijiet ta' min ikun kellna x-xorti, jien ngħid xorti li kellna l-kavallieri -ma. li kellhom bil-fors jibnu infrastruttura pubblika għax dan kien il-kwartier tagħhom, ma konniex il-periferija ta' peru. Meta konna periferija ta' peru dejjem in bina kif riedu għal raġunijiet strateġiċi, jekk għandhom bżonn jirreklutaw in-nies ħabba xi ħaġa li għandha x'taqsam man-nefqa tad-difiża tagħhom jagħmluha, jekk għandhom bżonn jagħmluha, jekk m'għandhomx bżonn ma jagħmluhiex u ma jagħtux każ jekk Malta x'minniha faqar Jiviri jina jina inħob najda di, dawk li najt, jahasra għax dal-pajis jikriħ naturalment u ambientalment. Pero, jek jiviħat imur u għot kif kienet Malta qabel, nistaw najdu li kena pajis aktar sabiħ naturalment, imma soċjalment, politikament, ekonomikament, ma kien sabiex xejn, għax aħna l-eluf ta' li għanna, da' skemm għanna nis jgħaxu f'Malta u għawdex, għanna nis jgħaxu fil pijata ta' dinja, għax kellom jemigraw, għax ma kellomx futur f'dal pajis. Il-politika, kif għal tista ta' minn il-ġit. U f'dal pajis għamlet il-ġit, fl-imkien ma' n-nista' n negozju, fl-imkien ma' l-unions, fl-imkien ma' l-akademici, fl-imkien ma' l-knisja, ġifiri, ma' timxiex u grazzi għal-politici. Jew Minħabba l-politici ma temxieġ l-qoddim. U jena dinuħob najda, biex daċħen nitkellem fuq dawk li dajmi puntaw so bajju. L-ewel lejn it-tuffiħim ħassar. Li jazisti, it-tuffiħim ħassar, jazisti. Imma tuffiħim ħassar bis jazisti. Jena li le. U minnaħal-ohra, minn juqt jieqred fuq il-kualitat għal politiċi kull pajis u Malta izjiet u izjiet, għax tivvota mux biss għal-partit, li ma tivvota għal-din kull pajis għandu il-politiċi li jxurruna. Iġi veri, meta nirriflettu fuq il kwalità tal-politika taħna, un-semmu t un-semmu l-ħazin taħħa, eħridu nduru kol fuq analizi tas-soċjetà soċieta tal-elettorat taħna u tal-pajis kollu kemmu. Pero zgur li l-politika tista s-servi għal-ġit u tista s-servi taġit. Jina, nismakum naqbel maqom ħafna ġifir madrina għazi pozittiva, seħu tal-politika. Imma l-mistoqsija tija u xifti ġabdejt rispondi għajja, ma l allura ix, għetna mel generalization gbira, specialment fost il-ġenerazzjoniet iż-żar, jisu għaw da' negativa ġenerali, nirrepeti u generalizations dejem tal-politika, ġifiri. L-lum il-ġurnata xiftit mjowis ikolli kontat mazzaza, imma kif isem il politika isu le, da, u ħafna nis għat id-deċidu u un-numru t-izdiet biex ma jivvutawx. Jisu um, e, ħafna nis għat ikollum da distak, ma ktar mill distak ċinizmu li dak li għandu politika Min xiex ġej dal-fat? Ġej mill-expectations forsi u li forsi kultant ma neħdux in-consideration għat insaqsi ta' ċertu kompromessi, kompromessi mux fil-sens negativ għat nejt li jinti meta jgħat um, fil-poter għandek ħafna interessi, għandek ħafna situazzjoni t realtà ovvjament, dik li, ġifiri l-ideal un bat, tritt iż-żoġu bximot mal-realtà. Ġej il-fat jisu li il-medja kultant ma tenx għax titfa l-spotlight bis fuq negattiv, unnafu fuq li għedin f-sajkil tal media li għat 24-7 u dejjem nħorġu jisu l-affarijiet bħin Interessanti interesanti ma l-istajit fa daw li kraħda, min minn xisġej da reputational damage nsej jiena li jisu l-politika għanda nħos mhux mux bis Malta ma isun ġenerali fħafna pajizi palissa li jekk nħarsu li ġejjini jiena fuq livell personali tinkwetani din għax jekk il-papa stessi semmija l-apatija unnuqas nuqqas ta' impen jekk il-ġenerazzjoniet iż-żar il dan it ċinizmu di l-apatija dun nuqqas ta' impen sejġi, minn min ħaj kun għet minn ħajkun kun johroċon u jħammeċ ideħ, l-espressjoni li juża l-Papa, fil-politika. Jina, għabel maġejna, u dal-u rġajt il-diskors li kien għamil il-Papa, meta indirizza l-gvern, l-diplomatiċi, l-soċieta ċivili fil-palazz. Pero għerġajt rajtu, u meta terġa taqra bil-kwiet, u kifat tġa, ipoġi zubaħ il-feriti li għandu l-pajis. Naturalment semmi s-sabieħ tal-pajis u kol ta' biex u għadna għarġi fili il diskors tal-papa bilanċat bejn s-sabieħ. U r rwol kruċjali li Malta għanda kella u jistaj kolla għax l-axar paragrafu tijaw dak il-diskors hija stedina l-Malta. għallija, ma jisemmi l-iktar li forsi iwieġbu dil-mistoqsija. Għalix għaw dil-apatija? Għalix għaw dal-negattivizmu lejn il-politika. Għalix inni seħarsu b'daqsek xettiċizmu, daqsek dubju fuq kull politiku, anki dawk li huma onesti, anki dawk li qed jissagrifikaw li l-om u l-familja, kull kullħat fl-istess keffa, fej dan ċizmu. Jien li nistanajt, di realtà li forsi minn dejjem kienet, imma l-lum iżjed minn qatt qabel. Et għaw strumenti illi ħlif jitfaw il-ħin l-enfasi fuq il-ħazin, fuq in negattiv fuq l ma jamlux minn flodza fil-axija. Il-medja soċjali partijiet minna tamil għadil hin kollu, jek tara li jaraw specialment iż zaza ma mux iż zaza bis, il-Facebook, il-TikTok, l-Instagram, dan li social media kollu. Li mandiġ kontrolli fuq, aġi hija ija fej kullħat jistajajt li jrit, li joġbu, u jekk il hin kollu għettismad messaċ negattiv, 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 Taħu l-impressjoni li f e kull tal-istess tal-istess Having said that imma, ma jfissirx laqqas li pajjiżna m'għandux problema li l-Papa jsemmiha ta' governanza, ta' trasparenza, ta' onesta, ta' lealtà, ta' eżempju ta', -ta, -ta xi ħadd li, li japprezza l-valuri. Il-Papa jsemmi l-ambjent, isemmi l-kostruzzjoni f'pajjiżna. Isemmi l ġimil ta' dan pajjiż il li nieħ minn għant misrijietna, pero li jissa donna għedin nampuntunawħ, Isemmi li da, anzi, jorbot l-ambient u tal-ambient. Ma' zaza. Et jajtax, jaj, jajt, jek l-ambient jikri, l-zaza, kif sa' timpres, kif sa' tiġbidom, int responsabli isek missir ta' familja. Għandek id-dar tijak, uħlif t-rovina ja li id-dar tiegħek ma' tamilx. Et faltijak, kif jisaj jkun japprezzaw dak li għandek ta' madwarek, jisemmi l-onesta fil-politika, lealtà fil-politika, il-fatti li l-ewel interessi l-interess nazjonali u mux l-interess personali tijak. Un bat jisemmi valuri pal Rispett li id-dinjeta tal bniedem Isemmi l-abort u jgħajt. Malta dejjem kienet ta' pretza id-dinjeta tal-ħajja, mil-bidu taħħa, s-atmim naturali taħħa. L-indirizz tijaw, u għal l-ħin kollu. Jinn naħseb it-tweġiba din mistoqsija l tiġi minna stess. Iġvi, aħna, irri, aħna, metaajt minna, najt il-poplu malti, minn jgħafu jaħseb ftit jgħafu Imma eja eja unaraw kif nistaw nirranġawum dan affarijiet. Ejja eja naraw x'nistaw namlu biex nirranġaw. Jena xġit nieħu meta nara li fil-parlament et nargumentaw u ma naqblux fuq kif jintazlu liktar nies importanti għall-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Eja poġġu bil -ħeda. ma maħniex kapaċi possibli minna irma namlu ħafna regolamentu niftemu dak tajje, para dakandu dak l-kwalitajiet kolla biex jokkupa dik il karri Serju tal-affaritija. Maħniex fosna nis-serji tal-affaritahom Illi nistaw nafdawum bitmexija ta' istituzzjoni importanti fil-pajis. Għarriġ għet iġrina, il-fat li m-mux għet ikunem imqalliċken sinjal ta' qbil fuq livell nazzjonali. Għet i messaġġ li messagġi kollu negativ. U naħseb da' jgħamħasara, jgħina kikuwa possibli li li iż-żewġ partiti, pero mhux iż-żewġ partiti biss, għax it-soċjetà Maltija magħmula mhux miż-żewġ partiti biss, ma'mula miż-żgħażagħ, magħmula mill-istudenti l-università, magħmula mill-istudenti fl-Emkas, li li aħna kapaċi bħala poplu mpoġġu bil-qiegħda un ngħidu e naqdu il-punti l-iktar kruċjali. Kif san sibu mezz pajjiżna biex l-aħjar persuni kompetenti, onesti, leali, impoġġuhom f'dawk il-pożizzjonijiet. U pozizjoni kruċjali daw, kummissarju ta' pulizija, avukat ġenerali, eh, ombudsman, u eh, uffi kummissarju tal-etika, ta, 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 ta daw ma kollna, kollna. E ma semmejtu għadda għadda, Taf li għanna kontroversja fuq kull waħda minnom, Fuq kull waħda għanna kontroversja. U għarra bil-fors nifu għnajdu, Ma fejn il-problema? ċin l il problema U minn jistaj solvija? Jina, indur fuq il-politiċi stess. U aħna eks politiċi u l-politiċi tal-lum.

Issa, hemm differenza bejn xiejdu u xi jagħmlu. Għax waħda mill-affarijiet li kienet tinkwetani bħala Ministru tal-Edukazzjoni u nafli li anke l-kollegi tiegħi il-Ministru Galja u l-Ministru Kristina, konna ninkwetaw fil-programmi tal-Erasmus li aktar minn barra milli tagħna jmorru hemm. Jiġifieri dik trid taraw wkoll kemm fil-fatt imma l-fatt li għajdu għad U rridu nagħmlu sforz kbir biex aħna dal-pajizza, dal-poplu ċkejken, li tant kiseb għaffarijiet bis-saxħati għaw nifsu, il-lum iktar minn qatqabel najtjen, il-talent li għanna, il-kun il fema politika ta' dik il-persuna, irridu ridu namlu l-użu minn laħjar talent għanna. U għallura importanti li fil-ħatriet kolla, mux noqot najt, jek dakux tal-partit, jek dakux tal-distret, jek dakux li Nambeċ na' jien, se'aqbel mi għaj. Aħna bil-maqlub. Jien, mill-esperienza personali tijaj L-aktar nis li daħluni fin il-ħbib ti L-aktar nis li li tista ta' ħsara bijom, dawk li għax il lejalta ta' li ta' taħmel, ta' amel, et tajjeb. maqlub jiena najt, il politiċi għandhom bżon li ġumħarsam minn u nfusom. U laħjar mod kif titħares minnek innifsek, li kollok nist unis seri f'dawk l-istituzzjonijiet biex kollo governanza tajba. Governanza tajba miex għalix jena ħadd il-poter u issa nimla kull imkien bin-nistiegħi għalija dik hija riċetta u kull darba li ddeġenerat il-politika lokali fl-istorja tagħna naraw li tkun bdiet tiddejenera meta tibda tidħol dik it-trend u meta tibda titħol mhux biss it-trend tibda t-tħol is-sinjal mela. U din tara fl-istorja fl ta' għana, ta' kitmur mit-sena, mit-sena ta' storja, meta' ħna kellna nis li għedin fil-poter u li l-ta' jajdu isma, ta' oċtu ta' l-problemi ta' u ta' oċtu na ta' li mus-supposet namlu Meta' t dak il-messagġ, inni sonesti, inni mux jemigraw l-empajisiħor, jemigraw ġofijom nfusom, u joqdu kwieti. U l-kwiet ija l-għadu tal-governanza tajba, skiet ja l-għadu tal-governanza tajba u l-għadu tal-demokrazija. Mela ħna rridu, demokrazija jina naqbel kompletament mal-kinnet għajt Lorenz għabel. Demokrazija t-fisser. Diskussjoni ta' robusti u nuqqas innu bil, nuqqas u għal-ossijġnu tal-demokrazija jek ma teħdux. Umbata għall-estrem li għatma taqbel fuq xejn, għax dik kifet najdu. Imma, demokrazija miex ċimiteri, ta' skiet, li kikku għatja' belikonna dittatura, u nafu, għaxina din fakkarni, mod provokativ, darba, dak il-playwright rumen, Jonesko, kien għal, God is dead, Marx is dead, and I'm not feeling very well. Il-rugrat ta' ta' ra' il-sistemi kolla ta' li għanna fil-dinja, u il-suspet u sċetticizmu fil-politika. E, e, u għam il għallura jiena fil-ferma biex nerġaw nibdew inġabru l-għura, jiena hemm deċizjoni bis serja ma nisma għana sen komplu għaddejjenek, u għaddejjen xie għajdu l-pols, u kem ġibt voti, e, da importanti, imma, imma, skużi ta' għamma, trit s-saqsi li għax jiena nħos li bħala pajis għahna, għedin f-sali pittoro, ta', ta, ta sfidi gbar, ġifiri. Sakemm aħna konna nħawdu bejnietna, ħanuża kliem gof, Sa' kem konna nħawdu bejnietna, bumkin joti kasna. Emma, skużi, aħna l-lum edin fl-Unjoni Ewropea. Għaxa zilna l-inkunu fl-Unjoni Ewropea. Edin fil-dinja. Aħna għanna sistemi finanzjari, għanna si ekonomija, jena ġillet għajt ma' u għanke ma' ministri u għaraj. U right? metta niddiskutu diskutu ċertu għaffarijiet, għax aħna il-mela. Il-l-sfida -il -il tal-korruzzjoni, ija globali. U ma tajdiċ bħala skuza biex, u għallura lura mux kolħat taħawad mellan ħawdu ħna mux t-tajda, li hija sfida kbira li jina, aħna zar, em kriminalita organizzata, psaħħita izjiet minn-istat taħna, psaħħita izjiet minn-istat jikbar minna, daw niċaqar u biljoni, ġifiri, aħna, ma nistawx, ma nistawx nibqaw najdu, għax zar, jemma skuzi, jek aħna rridu niħdu sef l-Unjoni Ewropea jek kan ħal dusin fil-ekonomija dinija, jek jidun għal fawr responsabilita ta' ħadik u kol. Għallura, għallura jienġi li t-kelm ma' ministri għedur isma, jek kintom tħallu minna ħawat jazakom u jabbużakom, ġifiri, kun jgħat, mux jintom biz, ta' ftakru li li jgħat tamlu n-naħsara u kol. U jina, najdilom, bat isma, essa, eja jgħal kom proporzjon. Intom, intom, xe, il-modelli ta' purità u ta' u ta' għalixina dejjem nibqa nibqa u vera apprezzajta. Il-Ministru tat-Teżor Amerikana Janet Yellen f'diskors li għamlet fil-Summit for Democracy kienet qalet isma' jekk tridu taħslu l-ġustakom l-aħjar post u l-Istati Uniti. Għax fl-istati tagħna għadu possibbli tagħmel shell companies li taħbil għal timid beneficiarjoni. Għalet, u jekk irridu li nittieħdu bis-sejra fil-bqija tad-dinja. Nibdew minn. Jiġifieri, dan mhux bħala skuża, nerġa' ngħid mhux bħala skuża biex aħna nħawdu, imma biex ngħidu isma' ejja nikbru issa, ejja ma jistax ikun, ma jistax ikun u u inti rranġa u ma jistax ikun li l-mentalità ta' u inti rranġa u għalaqdaq xejn għajnejk u għala qed ngħixu f'dinja ta' jiġifieri u r-realiżmu kif qed tajt inti. Imma dak m'għandux ikun skuża biex biex ma nagħmlux l-affarijiet bis-serjetà. Fista sin jinnes isu di tal-governanza tajba. L-ewwel net forsi mistoqsija fuq għax nisimgħu ħafna anki fu l-aħbarijiet, il-governanza tajba, ma forsi iktam li xi tfisser xi tfisser forsi diġà nejdu, ngħidu, li kunem, whatever, checks and balances, trasparenza, eċetera. Imma ċittadin normali, ma ngħidulek, għaliex għandu jimpurtaħ mill-governanza tajba. Ma għax naħseb dal, il-konċet mux dejjem, jasal jisu għalli xin għandi importanti li ikunem governanza tajba. U t-tini ħagġa ferro marbut ma da. naħseb, anki minn dak li għattejdu, jista u għanna naħadmu fuq sistemi li kunu in place, ecc. Ma fl-axħar mill-axħar, jek mandekx nis onesti. Jista jkollok laqwa kostituzzjoni tad-dinja, laqwa regoli tad-dinja. U għemmek xiftit jawis, wis, ija l sfida, xinti saċertu punt, għedni repet, saċertu punt, il-regoli leħfe eh, fħagġa. Saċertu punt. Imma tal-onesta, ija għafni kħra diffiċa, xumbat jitlu um, il-trobbija -il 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 il-valuri, -il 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 u għemmek naħseb ħafnik tar diffiċ li ħanajtek tarax soluzzjonijiet t proponi Fuq uh, punti. Forsi naqbat punt, <coughs> fuq dal-ħar punt unkom li ftit fuq li għal-varistu kollox. Hemm eh, ħafna xi tajt naturalment tispiċċat. Imma jien nota li fdal snin f'pajjiżna daħal eh, attegġament perikulus immens. F'dak li għandu xi mal-ġudizzju li s-soċjetà fuq l-aġir politiku meta dak l-aġir politiku jqajjem is-suspetti. Ħa nispjega ruħi xi rrid Fis-snin li għaddew kellna sitwazzjonijiet fej saru allegazzjonijiet u jisiru allegazzjonijiet. Tisa nafu l-allegazzjonijiet ta' jeb. kultant ma jkun fijom xej, u kultant peru il qasba maċċek ċik xej, xe, u d-duħan li jibda joħroġ ma jkunx xire xej xe bxej. Ġġara, ġara li daħlet id-drawa illi it-tweġiba mbarra barra għal daw l-allegazzjonijiet tkun memx provi, intet. Tfajjar ma memx provi Jien li minn barra l-lum irtirat, ni insegwi jisni f'gallarija inħares barra fin nisa d fitri, najt imma allura il-politika s saret bħal bħal-qal-qawla tal-orti fej inti tiqpa e, innoċenti sal-moment meta li imħallef jaddi u l-ġuri t-għaddi d-deċu. Mela, Allora tista tiqpa postok tamel li trit, tista tiqpa jem, sakem jitfacċaw dal-provi fil Mentri l-politika miex għawla tal-orti u ma regolata bil-regoli tal-orti. Fil-politika mintiġ ma tistax tuża s-sistema li jisma qabel ma ġibli l-provi kolla. Fil-politika bil-kontra, inti jek hemm del u jkun naturalment del ta' ċertu pis, mux mux kif ġipu laħa, id-dover tijak issa ikun il-jinti tajt isma, jina san warrab Issa warrab temporanjament, n-warrab sa' kem, la warrab sa' ċaraw, imma warrab kienem propju dal-ġranet, situazzjoni partikolari fil-partit konservativi fil-gvern inglis fejn saret allegazzjoni fil-konfront ta' persuna li kella kariga importanti ħafna fil-partit u anki fil-gvern inglis u d-deċizjoni kienet isma, t tispicċa minn dik il-kariga. Issa, Inti xħati, jo minti xħati, ta' kumbat uħet jara. Jindana raħ periklu kbir fajizna, għali il messaċ li għet jitwassal barra. U li, għala volja da' dubji kolla, inti sal salaxar moment, da' ħazin, perikulus, u jem bżon illi jieġi bximot indirizzat. Jena najt indirizzat minn min u għaf min mill ħar responsabli għandaw il-deċizjoni tsija mill-politiku kif ukoll minn min għetimesċi, minn min għandu -min -min responsabilta ta' deċizjoni. Dik wahda mill affarijiet liktar importanti. It-tini ħaġa. un nerġan dur fuq il-ġenerazzjoni il-ġdida, il-ġenerazzjoni li l-lum ta' 16 sena tista' tivvota. għawim eh? li forsi varist għadda minnu personalment, għaxu kien ministru tal-edukazzjoni. Jien nara għalqa kbira fejn nistaw naħdmu. B'mod tajjeb, il-partiti kollha biex li l-datfal da' zazax, min meta huma kapaċi jagħmlu l-argumenti jidraw ta' xini l-politika, xini l-opinjoni differenti, kif tid-debatti, kif, kif, kif tasal għal konklużjoni xin l-valuri li jgwidawk, u mhux isna nistħu n-semmu l-kelma valuri l-lum mm. il-ġurnata, l-lum sirt kważi jek jisemma l-valuri għajdu l-ek inti dinosaur ta' il-brodu. Imma hey. em, li jisir program, nina najt nazjonali, ma' zaza, ma' tfal, ma' dawk li huma fil-form 4, form 5, 6 form forms università mkast li kunu iffukati fuq it-taħriġ tal eh, ta individu għall-argumentazzjoni politika, għall-approzzament tal-politika, għall-fatti li l-politika differenza ġib issa biex inkun fer jista' jkun Biz li dawn l-affarijiet qed isiru verist, jiena ma nafx tajjeb, ma, forsi mhux qed isiru. Imma jinkelli żewġ esperjenzi u, u, u nieqafgħu. Ma' studenti ta' St. Catherine's School. Eh, il-headmaster emmek jo headmistress kienet talbitna lili u l-Mari li Louis kolejru biex immorru u namlu dat tip ta' konverzazzjoni ma dal grupp ta', ta -za -za. U l-esperienza kienet vera sabiħa. Nittama li ħareċ il-ġit minna, imma li għalmenu raw żewġ personi ġejjim minn ambjen differenti politiku, emmin illi i varja, pero mux mod goff biex nkunu għadna kollox. Imma fej fil-qasam tal-politika soċjali mod partikolari, issib ħafna komun bejn, bejn dal -pais. U reazzjoni ta' daw iż-żaza minn ta' minn dik l-età kienet reazzjoni vera pozittiva. Fl-iskola ta' St. Edwards eh, skoprejt ukoll illi hemmhekk jagħmlu speċi ta' elezzjoni biex jiġu eletti studenti li jirrappreżentaw l-istudenti kollha tal-iskola, mbagħad jiltaqgħu, jiltaqgħu jiddiskutu u jagħmlu programm u affarit affarijiet kollha, inkluż kif jagħmlu elezzjoni bejniethom, kif jiġu eletti. Dawn huma kollha eżempji żgħar illi fl-opinjoni tiegħi iwaslu fil-prattika xi li tkun responsabbli li tkun onest, li tkun serju, li tirrispetta l-opinjoni ta' xaħattijħor li għal-ħolja mux għet jaqbel miħak, imma ma tisimaw. U e, e, li li trabbi dak il-valuri, laħħar kelma u rritnajda la volja noħroġ da' xej minn dal-punt li għetnamlu palissa. Il-Papa fid diskors tijaw semma u kol kif inħarsu li x-xuta tal-immigrazjoni. Da' suġġet jahra u suġġet delikat u jekk jissemmiħ nafxit kun ir reazzjoni għan barra. Imma xini reazzjoni meta ikonna, ikonna it-tfal zar fuq il-bahar fil-periklu li jimutu u l-messagġ ta' najku nisma ma' jiportanix. Da' mux messagġ sabje li nwasslu l-poplu tana, u speċjalment ukoll kol li izzazah li rridunnu indahlu fjom dal-varur ta' rispet uman li xulxin. Ġivri, kol laħsebi zar daw. Laħħar ħagġa la darba ettar ta' dili u kol hupudu pacenzja. Kienem momenti, meta ħadna deċizjonijiet fl-istoria ta' pajizna illi fetħun najnajna ċerti għaffarit. Per eżempju, għanajt, fil-parlament kienem zmin meta il-deputy speaker, meta l-speaker huwa il-persuna li kontrolla għaffarit. Il-deputy speaker kien jintażel mill-istess naħa. Kienem zmin meta bil żewġ partiti, id-ġi deċiż il-deputy speaker jintażel mill-oppozizjoni. Sar u kien ġed deċis meta daħal il-komitat u għed mill-iktar komitati b'saħħithom f'pajjiżna li huwa il-komitat tal-kontijiet pubbliċi, il-Public Accounts Committee li jieġi ċerjat minn membru tal-oppozizjoni. Iġve, anki għaw, ħadna d-deċizjoni li jintazil persuna minn l-oppozizjoni biex i ċarija u l, l U tantu, tant eżempi uħrajn. Għanna eżempi ta' fejn inwasslu messagġi pozittivi billi jisiru dat-tib ta' zidiet li jinvestu fil-lealtà, fil-kompetenza tal-persuna li tkun intazil. Semmejtu dal-punt, tax, muxin billi najdu li, li ma jistaxi kun, jistaxi kun, jgħu rasna li għadil ħammu daċħel l botu u niftaħ daċħel diskussjoni. Jina naħseb, wahda mill akbar għax inti semeċ ħħġ importanti u Lorenz kompla fuqa, jħuviri il-kwistjoni tal istituzzjonijiet u l-mekanizmi huma importantissimi Man baħt, min sejħad dimu. U jina naħseb, l-krizi tal-etika u l-krizi tal-valuri ija anke problema taċħivil taħ, mux bista paħizna. Jħuviri jaħna wahda min l-affarijiet liġrat, bl-illuminizmu kem ix xienza hija importanti u kemm il-teknoloġija importanti, li ma tarbija ta' superstizzjoni intrema ma kollox, għax il-reliġjon sar superstizzjoni, il-valuri sar superstizzjoni u naqsam ma kom esperienza li għenet iċxukjatni, bħetta kont ministru tal-edukazzjoni u nattendi il-kunsilli fi Bruxelles tal-edukazzjoni. Tal Għat ma valuri. <laughs> Jiġu meta semmejt ta' dinosawri, kienu jħarsu lejna u lejn il pollaki Pala, dak minn fejn ġej. Li konna nitkellmu fuq l-importanza tal-formazzjoni morali bħala parti mill-edukazzjoni. Imbagħad taf meta l-ewwel darba li il valuri il-valuri fl-edukazzjoni wara l-attakk terroristiku ta' ebdo f'Parigi. Għax uh -huh. qalu għax għallajbirek -għal l-edukazzjoni konna niddiskutu bis impiegabilita' وكيف سيكولهم السكيلز الهيلت مختيجة باش يسيبو الشغل قد أسحك البارتي تال فالوري ما تزيستي قد ما كنا تزيستي إن بعد وبرا تاهد دو بسارت لما الميدان الدسكوتو كمو ما الفالوري و يكو يخيت ياناليزا و مردة مردا اه? دينيا مردا اللي دهلت انك بالنيو الليبراليزمو ف... مش في مالتا بس في الدنيا مانيجيرياليزمو u kif il-solvi l-problemi u jisak il-problemi dejjem mis-solvi jom jisweg mod-tekniku. Għallura xen nġu għal-krizi finanzjarja ta' s-2008, dik kienet krizi finanzjarja. Jek naraw Dieselgate u kif trila kbira inġiniera ġermanizi għamlu l-mod ta' kif il-magna fil-Volkswagen ta' biex matin qabac li qed niġġes dik hija krizi ta' inġinerija u l krizi kriżi finanzjarja u jgħja kriżi etika. Hija krizi U għada mill-affarijiet u qed nieħu li fl-università b'dewa din issa xi sentejn ilu bdewwa. Inti ma jistaxeku, ikun, attendi għal tal Enterprise kif żgur li ġieli attendejt inti. U ġili attendejna għal startups u jiddiskutu kif se jagħmlu l-flus. Importanti li kif se tagħmel flus u żgur mela aħna mingħajr negozju u mingħajr flus pajjiżi se jinċudi. Ma nge kif ta' il-flus, importanti li diskuti. Esa, fil dimax, fil čans, matfal, diskutu, la, l diskuti Issa, jek ma n-diskutu ix fil-familja din, għax għet li fil-familja ma ta' nċanna ċans għalħi nkunu tfal biex noqdu n-diskutu anke l-aspet morali, a religjuzi ma jmorrux. Għaddit ċiviċi čim ma ta' nċanna morru, uh, zaza. Jek fil-skola u kol ma n-diskutu ġdar l-affarijiet, kif li pretendu li jħorġu zaza, għaddit diskutu l-valuri u jek l-onestajx importanti, jek l-integritajx importanti, Allora nasab li din għadidu namdu għab s-serjeta. Daħdu għum għaffariet li ridu naħdu għum s-serjeta għax il-mekanizmi u l mekkanizmi u um importanti imbat min se poġġi fjom u tritti il-messagġ u dan min ikun fil-poter jt jamil. Li għanzi, għaktar kem kun onest u għaktar kem jista jkun toħloq li għanke deta għalija, għaktar nivvalorizzak, mux narmik u nwarbek. Għas-sadin ta' id-għet t-tkellem le, le, għax jien, għaf l-esperienza l-axjar zminijiet tal-gvernijiet tana, u l-gvernijiet u għetnajt tana, ta' zewx naħat, l-axjar momenti taħħum meta' użaw nis li ma' kienux jesmen, jew jesfumen, u zewġ gvernijiet għamlu u meta' għamilna għek, morna aħjar, minn meta' bil-fanatizmu u blelu, mela ħna, mela ħna, għax bħad, bad, eja nerġaw nfakru li nanfusna. Mela jena niftakar, iż-minijiet korroħ ta' wara l-elezzjoni tal 1981 Il-krizi li kienaw, li partiti, tajċ il kostituzzjoni ija krizi, li partiti ġib l-aktar ammonta' voti, imma ma' jkunx għet jikverna. Għarafna, issa vera fi xfix xifer, għarafna, li ma' kjonni gwerra ċivili. Gżira Viċin ta' għana ċipru għadda sal-lum ma'għuda, għadda sal-lum, għadda sal mifruda u jektara l-istoria tal-kolonji. wara l-kizba tal-indipendenza, xafna kolonji kellu massakri fennaħa atlet l-ohra, aħna għazilna għarafna u ħana idlek min kellu l-kurraċ, min kellu l-kurraċ, jitxakla biex ħahna min kollu l-akbara monta voti jikverna. Ma' kienieċ faċ Kolħad bil-kemma ħanajt għal-Partit Laburista, sa? Għax il-Partit Laburista rrit li jieħu dik l-istan, fil-Partit Laburista kien hemm nies li kienu jgħidu over our dead body li titħol dik. U, u nis bħal il-Perit Mintov u bħal Dr. Karmen Mussolini, kien hemm xi oħrajn, ma kienx faċli li li tgħaddi dik, wara kulħadd beda jgħid kellu qisu xi parti minnha. wara wara speċi li ġie taċċettata. Imma jiġifieri mumenti diffiċli tagħna bħal kumitati li semmejna huma importanti. Fejn hemmhekk mbagħad iridu għattenti, attenti, jiena kien qed interessani ħafna frażi dwar l-Awstrija minħabba l-kriżi li kellhom wara n-nazizmu u biex id demokrazija tiħu rruħ. Li kienu jisajħu la checkerboard democracy. U checkerboard democracy, meta fil-maġġoranza u fil-gvern emil demokristjani Imbagħad hemm li ċerti ħatrid jieħduhom is-Soċjalisti. Anki fl-Unjoni Ewropea hekk illum saret, ġifieri minn għandek President tal-Parlament Ewropew għal periodu ta' żmien, issa jintażel xi ħadd mill-familja politika l Għax mbagħad din kien użaw ħafna il partit tal-far right ta' ħajder dak iż-żmien. Li kien jajt, għara, dawk kif nem mafja flimkien. Iva. Daw kif temu biex ġifir imbat għalek importanti li kolloku kollonesta barra l-mekanizmu biex jinti imbat xaddem il-mekanizmu mot tajjeb. Jien, jien ċert li għahna kapaxi, imma jridu kremm il-kuraċ morali biex minn imesċi jifu dawni d-deċizjoni. Li Iva, vera. Forse għahdu. Kompaċenzja maħ. Għax da' importanti ħafna. Irritin zid maħħal, jottalija, jottal varjes, jottal tantaħal aħna l-lum irtirajna mi xena politika, hemm bżonn li minu fi xena politika jitkellem u u u daw il-punti internament fil-partit politiku, fil-gvern, fil istituzzjonijiet fil-organizazzjonijiet regolatori ta' pajizna, ġiviri il-kuraċ morali illi ju stand and be counted kif jajdu bil-Inglista. aħna l-lum parti mill-dinosauri, parti tal-passat, imma l-esperienza li aħna ġbarna zgur nitkellem għalija fit snin kollha li fil-karigi differenti, l-esperjenza tal-limna, eh, ġifiri, li jinti irridi ikollok il il, il li fej jitħlu kwistjonijiet delikati immens li tuħu pozizjoni li tkun ispirata minn ċertu valuri. U dawk il-valuri jridu jkunu jitnislu, jitnislu minn etta u jit -nizlu, jit -nizlu min tikber maħħom. Eh? Imma minn għandu l-istering wheel fidejħ jirfa l-ewwel responsabilità biex jimxi f'dit direzzjoni. Jista' jiġri li min uh, jidħol il-politika f'sens ta' servizz, b'sens out ta' sense of duty joh, u b'sens ta' valuri. Um, Jista' jipruhu waħdu at some point. Uh, li, li tkun ħafna iktar faċli meja ngħidu jinġar mal-kurrent jew għax naħseb dik hija l-problema. Jekk jek jiġi jekk se jiġri Daw persuni ħajn għata. Iġifiri dik, ta' iġifiri emċans li tiġri. Imma mux bil-fors tiġri, iġifiri fl-li ma' ħafna dik il-parti ta' Mattew. Issa, forsi jkun min iċċokja ruħu li najda. Ma' għanajda, għax men l-wihet biti rifletti sew għafuħa. Jek tiftakru tajjeb, meta Kristu bat li apostli apost li ġifiri fil-politika, għax batu fil-politika, meta għallu morru fil-soċieta, għadmu fil-soċieta. U sessibu diffikultajib gbar u tridu tkunu safja bħal ħamin. U <laughs> ma kakki, bħasri. Ma għallomx kunu ma kakki bħasri biss, jew kunu uh, twajba bħal ħamin biss. firri, anke min irriti jahdem għal dal valuri, jafli, li internament, għan itkelmu ċar, internament inti sessib, minni prova jkisrek. U minni prova juża l-medja kontra tijak, minna ħatijak s-sessib. <laughs>

race to the bottom, eh? mm -hmm. ġifiri, ġifiri, inti tista, inti tista tajt, isma jena, skużi ġejt fu, iwet li, biex biddel il-marki tal-eżami, biex nejnek. Mm -hmm. Ġifiri, ġifiri, met inti saqsiet il-mistoqsija ċittadini, jinteressom li kunem good governance, għazgur li jinteressak, inti tritt sistema, femmin għandu għacċess jow minn għandu l-witch tost, ximur fuq xaħattu jgħajdlu, esma, biddell il-marki. Mela. U minn xaħat najt affarijt ta' barra minn għaw, u rajt, għan itkalmu ċar. Biddell il-marki, ta' d għaddil, skużi ta' Allora minn maġiġi għandi, u minn għaddem u minn studija, xnaħmel, noqtin biddell il-marki. E, emma kienem ta' minn dini? Sa' skużi, ġifiri, għalek importanti. L-inġustizji li għal-għomba. Jena naħseb li inti li tkun trid timbotta ċerti affarijiet, trid tkun bil biex min irid jaħdmek u jkisrek, kisrek ma jirbaħlekx għax importanti importanti li inti ma tkunx innoċenti bħal ħamin biss. Ġifieri aħna nagħmla ċara dik u naħseb dik jiena minn diskors kbir ta' Martin Luther King. Għax Martin Luther King kien dejjem jikwota dik. Bħala ma xiex titħabba

meta kienem izmin tal-bidla, l-bidla saret, sarit għar xokki tazagġerati, sob, għaddejna minn momenti diffiċli, pero dal-axħar ħafna. snin naħseb il-pajiz immatura b b'saħħtu ħafna. Imma, il-fat li aħna għanna pajiz li huma maqsum f il distrettu kull distretti li titella massimu ta' ħamis deputati, da' distrett huwa relativamen zaħir, Allura it-telliqa bejn, mux biss żewġ partiti, imma t-telliqa bejn il-kandidati individuali, u l-pressjoni li tiġi mill-elettorat biex dak li jkun jwedu ma' di ezisti U tqum il-mistoqsija. Imma ħna imistan għattaw ftit tal-ħin biex naraw għanni xin bidlu għad sistema elettorali. Jim, niftakar me ta' kon speaker, konna minna komissjoni u presjedejta jena. U sanna biex għamilta ċertu bidliet, imma ma wasanni x triq kolla. Għax tamin tistaqsi, ma kiku flok 13 il-distretti, konna distretti u il-risposta dak iż-żmien kienet imma allura jkollok karta tal-vot 250 isem. Imma skużi barra minn Malta sirdi u koll, mm. ta' ġifiri, imma nistaw għax li kiku għandek wieħed dik it-tensjoni dik it-telliqa ma tiqpax daqshekk viċina ta' xulxin eh, tinfeta' iżjed, tkun iżjed eh, im, imbuttat biex tħares fejn l-interess nazzjonali pjuttost li l-interess ristret tar-raħal ta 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 partikolari tiegħek u tant affarijiet oħrajn mill pożizzjoni li ninsab fiha illum, nagħmil il ir-rakkomandazzjoni illi l-partiti kollha, kbar, żar, anki s soċjetà ċivili, impoġġu bil eda u naraw x'inhu l-aħjar biex ikollna sistema li fil-prattika tnaqsinna min daw il-problemi mill-problemi ta' interessi ristretti, mill-problemi ta', ta, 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 mil ta pressjoni li tistaġġalek tieħu deċiżjonijiet żbaljat problemi għallura ta' korruzzjoni, problemi ta' trasparenza, problemi ta' lealtà. Daw, daw, l-affarijiet illi jista' jkun jagħtuna riżultat konkret għax aħna nistgħu nagħmlu ħafna diskors sabieħ. Ma meta tiġi jassin ora x'a na'mlu. Wara din diskursata ta' x'ajsir. Għax tkellimna u għamilna u da' ma x'a nagħmlu. Ma di tista' tkun tajba, fl-edukazzjoni tista' tkun tajba. Pux presjo, inizjattiva ta' priorità speċjalment fil-kategoriji ta' studenti fl-università u fl-emkast. Hemmhekk għal-akbira li tista tagħtina ħafna ħafna frott. U li jisilu diskorsi li inħedġu liż-żaza, jek ridu jmurru jistudjaw barra, anki jek ridu jmurru jispeċalizzaw barra, perum bat li jġu l-ura Malta u jiexu l-kualitat tal ħajja li Malta tista toffri l-um. Ta' għaxħana bat kapaci noffru kwalitat għal-ħajja f'dal-pajis ħafna ħjar minn dak ta' pajis johre. Anyway, imma, imma, ta' imma, konkreti. imma, imma, nibni fuq l-argument imma, imma, naqbel statement sociologiku, għasu statement politiku, l-akbar sfida għal-governanza tajba fl-istat iż fil-dinja kolla, inkluz f-Malta, i il-personalizmu fil-politika. Għaxi ċokon, iġib miħaw, klientalizmu, għallura, għallura, isma, u għem statement bez i waxċek darbu zajtu jien u li f żar il-relazzjoniet personali,

ta' tribu privileġi għati l-bot minni. Maħħan zidġa ġohra li t-istat n-stema ktar provokativa, jien kważi mill-esperjenza esperienzatija jissa ta' ġo kabinet. Jien naħseb li ma' diskussjoni fuq id distretti u ma' diskussjoni li dik għalija jiena tkun importanti u kol, għax t-istat wassal parti d li ġab kuota nazjonali, si kun fil-parlament. Jiena nemmen li għandu kun fil-parlament. Imma magħha nżittjaħ li hija differenti mit-tradizzjoni Kostituzzjonali u Politika tagħna. il kabinet il-Ministri għandhom ikunu Membri Parlamentari. Jiġifieri jiena ngħid li le jiena ngħid li jekk intitlajt fil-Parlament u l-Prim Ministru Batalik biex jagħmlu fil-kabinet: il-żmien li tagħmel fil-Kabinet inti ma tistax tkun ukoll fil-Parlament. Għaliex naħseb jekk se nużaw il-parlament u l-parlament tant jista' jkun odda tajba, tant jista' jkun tajba. U mhux kelma ta' żebbieħ, kważi llum saret kelma ta' liħ, Kważi kelma ta' liħ. Li għamel skrutinju, li għamel skrutinju fuq il-kabinet, ma tistax tagħmel skrutinju fuq il-kabinet, jekk kważi n-naħa tiegħek kollha, jew ministru jew segretarju parlamentari, jew maħtux imkien fis-post tal-Gvern. Isu e distinzjoni bej eżekuttiv u l-eżekuttiv. Għadda għadda għajem diskussjoni bira, diskussjoni sat għamil fuq il-finanzjament tal-partiti, u s-sat għamil fuq tal-membri tal parlamentari, tal-segretari parlamentari, tal-missu. Pero jgħja parti me diskussjoni. Jgħja e parti me diskussjoni. Ma' e istawx naħda e minn l-għadda għalija għal-governanza tal-bajji, kif se nir-regola għu għahjar il-relazzjoni bejn in-nies tal-politika Mun nista' l-flus. Ta' flus. Ma Għandek raġun u kieku tip ta' diskussjoni li qed nagħmlu bħalissa tissarraf f'inizjattivi biex jiġu diskussi sewda l-affarijiet imma ma' affarijiet li jaħarqu eh? jimmi sejtom fil-perjodu ta' żmien u l-prezz li ħallast kien prezz oli, però kien wertit li nħallsu issa jekk tlift tlift min habba dat tip ta issues imma li il relazzjoni bejn id-dinja kommerċjali u l-partiti politiċi il kustjoni ta kif tiffinanzja l-partiti il-kwestjoni tal-media tal-partiti il-television stations biex t bistmant njom bistmant nijom kbar gbar ħafna u mish u issa terġa kem 15 senilu ilu bil ta' kif kien isir ir-reklamar kien ikollok sors ta' tħul għat television stations li forsi ibenġlu ftit xiswadak dak it il televizjon Illum ir-reklamar il ix-xiftja kompletament. Madux iġ investit laqas fl-istazzjonijiet nazzjonali ta' għana ta' għara fl-istazzjonijiet tal-partiti. U l-pis li l-partiti għet iġorru u għagbir. Jimmarix nitħol fil dettal imma l-konsegwenza ta' di. Ija kbira. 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 U nishtiqna ħaġa. U għalija hija ħasra kbira. Għall-ewel darba fl istorja ta' għana. Kenna il-kommissarju tal-istandards publiċi. U f-settembru li għadda rapport fuq il-finanzjament tal-kampanji elettorali individuali. U s darba darbtejn U mbaħt, intilef kompletan. Jidbor it-trap. Ma, dakwa, dakwa, serju. Għaliex. jena għet jammel punt sempliċi, jek jim ministru, kont ministru jien, u għet naqla, ma nafx, massimu taċe 55-56 elf jekk minn sejr zbar. U mbaħt għamil kampanja elettorali li ġit tiswa 200 elf. Mela. Nofs miljon. Mela, mela, il kandidati li nefqu aktar mill-partiti rispettivi taħħom,

li ma jajnux, iġifir biex ikonna governanza tajba, għansi, jajnu biex ikonna governanza għazina, probabilment. Maħna għanna bżonn il governanza tajba, banka li svilupp ekonomiku u soċali taħna. Biex kun sostenibli, għana. Ja, iġifir, għana maħni xħet niddiskutu xieħħaġa. Ta' mbarra, ma' għandix ta' samma l-ħajja ta' kullu. Iġifir, jgħadda dik il-istorsija tijek. Issa, irrit jitla għal-għeri jħor biex jifacċa l-sfidi li għandu. il bidliet kostituzzjonali li għan bżon, irridu jisiru, għax il-pija jek nibqaw nġibu ruħna, ta' raħal zaħir, jissa jieġaj minn raħal, ġivi marriċ nuża l-kelma raħal biex najjar, imma ħna maħdniċ raħal, ma' nistawx nġibu ruħna, zewġ kazini, li jgħamlu ħafna ġid. Imma, imma, għedin f'dinja jgħibar. Ekku, da' punt importanti. Musa nkunu nifacħawa, jina u jgħet l-romanzi li nġib frasi u nibki najda fl-istessi, ma' nistawx nkunu u li t venu t Ma' nistawx nkunu u li t-nanna venu dal-punt ta' min wieħed jagħmlu u pafti t iżjed li biex nerfgħu biex nifmu mhux nerfaw biex nifmu x'responsabilta kbira għandna. Illum l-ekonomija ta' pajjiżna ma dix tiddependi fuq xiġri fil-pajjiż tagħna. Illum iż-żaħ tagħna li jħorġu mill-università li studjaw il-qasam finanzjarju, l-accountants, l-statisticians, l-audituri, għanna parti kbira mill-ekonomija ta' għana li l-lum d-dependi fuq kem għana kapaċi nikkompetu ma d-dinja ġewwa l-Unjoni Ewropea, nikkompetu ma pajizi, nikkompetu ma l-Lussemburgu iġifiri, nikkompetu ma l-Irlanda, u nikkompetu ma pieta d-dinja. L-lum għanna xorti kbira fl-opinjoni tiegħi. għajin, teknoloġija teknologija l-Malta ta' buttatura l-uddin kbira. Qabel kena dal-Bahar sabiħ ta' madwarna kien ikun zvantaċ għadiex biex t l laffarit minn barra t il-flus, biex t-esporta t il-flus, il-lum lum teknoloġija bil-kompjuter, mil-kum di taħt għaddar tista t-iprof di li xaħat li ċina li xaħat li amerika li xaħat li għad fil-ġappun. Danu, u allura li għati għajt varis li għamportanti li għana rridu nifmu li l-fama ta' pajizna, l-kompetenza ta' pajizna, il-professionalita ta'na, il-governanza li t-karantixi li servizz li għetnatu u onest, u leali.

Is-Sur Alfred Camilleri, segretarju permanenti fil-qasam tal-finanzi u għamel ħafna u ħafna ġit. Wahed mill ħajjar id li kellu wara l-esperjenza morra tal-grey Kien li qal fil kif jista' jkun aħna fl-università ma jkunniex korsijiet li għandhom x'jaqsmu mal-governanza tajba u mal-governanza jeta. Kif jista' jkollok avukati, nutari, accountants.

Ek kienu niprafara il għal-dan għal il-podcast, erġajt rajt, għax kondiġa rajtu, ma nafx rajtu xintom. Roberto Benini kien namel din il-show għax ma nafx impressionanti fuq il-Kostituzjoni Italjana. U jisemmi il-politika l-importanza taħħa. U għem minnom jgħajt, ma minn jgħajt ma jgħajt ma politika ma jgħajt jina ma jgħajt ma ħajja ma jina ma mill-iskej li ħajkollhom it-tfal tiegħi, ma jportanix mill istarijiet li jien ħajkolli. Fi aħna ma nistgħux ngħidu ma jportanix mill-politika. U qed jgħidlaqas nistgħu naslu idejna bħal Pilatu għax fl-aħħar mill-aħħar kien hekk minn l-folla. U l-folla dejjem tażel lil barabba. Straordinarju. il Rajt uwa għamel fuq l-axar mandamenti. Għamel fuq il-Kostituzjoni Italjana u l il-credibli. Il-credibli. Kiku għapossibli li dak nuruħ li l-żazah taħna il-messaċ b ħafna. Bix naħla, kifedna, ġifri għam jisu il-lat istituzzjonali, l lat tal-governanza fil-sistemi li konna ħna in place jisu to promote good governance, għam il-lat tal-valuri ta' min fil-politika, eccetera. Imma iċ-ċittadini mod ġenerali, x-rowl aħna, għaxin poġi li l-nifsi fiħadi, di, x aħna għandu jkonna biex il-politika tkun wahda tajba, u metaniet tajba tajba iġifiri verament tkun għas-serviz tal-ġit komuni, favur il-ġustizja soċjali kif jiet il papastess Ir-rowl taċ ċittadini, semmejna xiftit qabel, iġifiri ċittadini mu il-ministru isma biddilli l-marka, ovvjament, imma. Nirrepeti, li minn nis li huma involuti fil-politika, mod dirett, jiena naħseb li kulħadd għandu rwol, kulħadd biex di is-soċjetà tagħna timxi l-qudiem kif qed intom. Hekk dal forsi l-aħħar l-aħħar punt fuq dal r rwol ta' kulħadd. Trid ekosistema sħiħ. Ġifieri tit katina sħiħa. Ġifieri nerġa' nsellem lil-Alfred Kamilleri li kien jgħid

موراليزم واسترات، اشيا فتوا، اشيا فتوا الكواليتات الحايه ويا فتوا للفلوس اللي هنن في أووم، الجيتو مش اير باراي با اللي يراو بس الفلوس، يخطفو بايس ويخطفو ويخطفو ويخمجو البوليتكا البزونيتا حوم. أنا نحسب شنست شيستا يعمل للبيبلو مالتي، إم هافنا فريت ليستا يعمل، زغور اللي ماندوش يعملوا، اللي يعمل بها البابوشو. li jitħol u xortu u jaqta' qalbu. Għax jek naqtaw qalbna milli li konna nis fil-politika seri, onesti, lejali, jekk il-poplu tana jaqta' qalbu u għallura jajtina għalfejmur nivvota, mux muxa jembidel xej, minn flok li najtisma, minn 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 li minn minn li minn u minn minn tmuru dal kontribut jekk n-nis jaqtaw album da, void. Tafxijri, um, jih, dakil void, dakil void min da u jgħu l-spazju iħallu vojt, taf xieġri u prinċipju universali. Fil-politika, malli jinti tirtira min dak il-vojt, dak il-vojt sa jintela. U sa jintela minn min u l-inqas ideali għan dan għaddan mod politik, l-inqas ideali. U għallura, Ebżon il-ġenituri, il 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 il-missirijiet u l-ommijiet u n nanijiet jifmu li f'elezzjoni li ġejja, jew fl-elezzjoni tal-kunsil lokali tal-lokal tagħhom, meta se jażdu lil min joħsib ir-raħal il-post. Jekk sa jagħmlu lażli tit-tajbin, x'aktarx dak it-tajjeb sa jgawdu minnhom huma. U sa jgawdu minnhom u u n-neputijiet tagħhom. Wara jek jekk iċ-ċittadini jibdew jagħmlu dan, it-tieni ħaġa forsi hija illum nirrealizza iżjed minn qatt qabel is-saħħa li għandu il-midja soċjali l-lum ġenituri, nanni, per ozaza, u tfal, u għanki nistajt għajt fil-nofs, jamlu ħafna użu mill-medja soċjali. Jekk ħna, indahlu għafrasna, li fil-nużaw il-medja soċjali biex jitwassal messaċ tajjeb u pozittiv, u fejn dak li u tajjeb najdulu tajjeb, u fejn dak li jidrinna li jistaj najdu najdulu sma, dan sarzbanda, unjekjena, jek dat tip ta' involviment soċjali, E, u, u soċjali so, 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 fil komunità minn ta' ċittadini, naħseb jistaj għamil differenza. Mm -hmm. Pero u fl-ħar minn l minn għandu l wheel fideiha. em jibda l ewwel pis, u right, għax minn min, min il-poplu ta' avdaħ bil-fiduċja biex imesċi dal pajis Dak huwa kumpliment kbir, pero u għapis kbir ħafna, enormi li ma xtorqod bil-lejl, u li għandu l-ħin kollu jiċċalenġjak biex l bej li tuħu deċiżjoni li hija komda dak il-moment, populista dak il-moment, kontra deċizjoni li hija aħjar fl interess tal pajis pero mhux popolari dak il-moment. With great power comes great responsibility. Spider-Man jajda di. Grazie ħafna, grazie ħafna l-Dr. Gonzi, l-Dr. Bartolo, ta' din il-taħdita ekk anki jekk jintom diskrivejtu l-kom infusom pala ma nafx jemma zgulli. <laughs> zgulli għandkom <laughs> ħafna ekk esperienza u ekk erf, wisdom startu l-ġenerazzjonijiet kolla ekk rif Malta u napprezzaw ħafna l-kontribut li għadkom et-tatu biex ek pajizna jibra jimxil u Grazzi Grazie ħafna. Grazie